Dak ta' Gian Paul Busuttil magħruf bħala ta' Bandallu kien l-ewwel omiċidju tas-sena. Muhammad Hamdan, Libjan li jgħix Malta ma' 30 sena, qed iwieġeb mhux ħati tal-akkużi kontrih. Fuq il-pedana tax-xhieda tnejn, is-Surġent Kevin Saliba ppreżenta żewġ CDs b'recordings ta' 8 telefonati li saru dakinhar tal-omiċidju, 4 fuq in-numru ta' emerġenza l 112 u 4 oħra lil 119. F'telefonata lil 112 uffiċjal tal-leża tinstema' tgħid imġar triq il-bidnija, irridu tal-RIU. F'telefonat oħra raġel jgħid ibatu li ambulanza u l-pulizija għax qed jisparaw fuqna hawn, imbagħad mara tajt we have an emergency in Bidnija please. U raġel jistqar inqala accident fi triq il-Bidnija sparatura it-triq tal-qasab. Fuq il-119 f'żewġ telefonati ma nstema' xejn. Imbagħad ċempel ċertu Joseph u indika fejn saret l-isparatura u nstema' jgħid ukoll ħedon u mbagħad qabdu jletikaw u jġieldu qed jisparaw hemm isfel ġab pistola. F'telefonat oħra bleħnu miksur, uffiċjali ieħor tal-leża jgħid ibatu lill-pulizija, wieħed minnhom qed jispara fuq l-ieħor. Il-kassa jkompli jinstema' fis-16 ta' Settembru li ġej fid-9:09 ta' filgħodu. Il-prosekuzzjoni nqosat tella aktar xhieda fosthom lill-uffiċjal tal-leża li sejjaħ fuq ix-xena tar-reat. Il-kompilazzjoni tax-xhieda bdiet tinstema' fid-9 ta' Lulju li għadda. Dakinhar fost l-oħrajn xedet mart il-vittma, xedet li wara li sparalu l-akkużat qal lil żewġa nispera li tmut. Il-prosekuzzjoni qed titmexxa mill-avukati Mauro Abela u Kylie Bonnet mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali. L-akkużat għandu jiddefenduh lill-avukati Edward Gatt u Mario Nicolas Mifsud, waqt li l-avukati Arterazzo Pardi, Jacob Magri u David Farrugia Sacco qed jidhru għall-familja tal-vittma.